Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Mariża Demek. Inti eżies illum l-erba' u ninsabu wkoll propju lejliet il-festa għażiża ta' twelid tal-Verġni Mqazza Marija. U għalhekk bħala qudiesa sejrin nagħmlu il-Verġni Mqazza Marija bħala il-bint magħżula minn Alla. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inta għażilt lill-Verġni Mqazza Marija biex tkun il-feddej, i li kienet ta' ġieħ kbir fost iċkejknin u l-foqra tiegħek. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji tagħha u natuk il-qima tal-fidi tagħna kirġa mill-qalb u nqedu fik biss it-tama kollha tas-salvazzjoni tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarej mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, dwar dawk li mhumiex miż-żewġin m'għandi ebda praċċett mill-mulej. Iżda nagħtikom parir bħala wieħed li għal ħniena tal-mulej hu bniedem ta' fiduċja. Jidhirli mela li minħabba t-taħbit tal-lum ikun sewwa għal dak li jkun jekk jibqa' kif inhu. Inti marbut ma' mara tfittix li tinħal. Maħlul minn mara tfittix mara. Imma wkoll jekk tiżżewweġ ma tidnibx. Anqas jekk xebba tiżżewweġ ma tidnib. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jiena rrid kieku neħliskom minnu. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qasir. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku m'għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex, għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Isma' binti ħares u għati widen. Isma' binti ħares u għati widen. Isma' binti ħares u għati widen. Insal ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan biġmielek u int għax usidek għatih qima. Isma' binti ħares u għati widen. Kolla ġmiel bint is-sultan bil-ġawar, minn suġ mid-deb il-bisa. Għant is-sultan jeħduha biex bejbiet warajja, it-tfajliet li jingħatawla bisħaba. Isma' binti ħares u għati widen. Jittieħdu bajat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, flok missirietek jidħlu wulidek, inti tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. U għati widen. Alleluja, alleluja, alleluja. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Alleluja, alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxiepli tiegħu u qal:
ħenjin intom il-foqra, għax ta'kom hija s-saltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missirietkom lill-profeti. Imma ħażina għalikom intom il-onja għax il-faraġ tagħkom ħadtuh. Ħażina għalikom intom li għalissa imxebbejn għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażina għalikom intom li għalissa titku għax għad tnewħu u tibku. Ħażina għalikom meta kulħadd tisemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu missiriethom lill-profeti il-folozz. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjes. Tirrepeti ruħa l-kemm il-darba il-kelma ħenjin. Għaliex din hija x-xewqa ta' Alla għalija u għalik. Alla jixtieqna nkunu ħenjin. Alla jixtieq li nkunu kuntenti. Kif jgħid il-Malti, jixtieq li aħna nħossuna u meta min jaf kemm il-darba ngħiduha u Alla ħares mhux hekk. Hekk illum inħossni f'posti. Illum inħossni f'posti. Imma mnejn tiġini din il-għena. L-ewwel ħaġa araw intom stess, intom il-ġenituri, intom x'tixtiequ lil uljiedkom l-ewwel qabel kollox. Li jkunu kuntenti u tagħmlu kull sagrifiċċju biex uljiedkom ikunu kuntenti. Imma hawnhekk nafu u anke l-ewwel qari urjina li l-għena li tpoġġi l-bniedem f'postu li timlilu qalbu mhumiex dawk l-affarijiet tad-dinja. Għalhekk hawnhekk San Pawl jitkellem hekk b'dan il-mod anke ftit jibes. Torbtux qalbkom jekk inti miżżewweġ daqs li kieku m'intix miżżewweġ, ma jfissirx li qed jgħidilna tiżżewġux, tħobbux lil xulxejn, imma hawnhekk qed jgħidilna imma int fil-fond ta' qalbek ma' min hija marbuta. Minu dak li jimlilek qalbek, l-affarijiet materjali? U r-risposta minn tiġina il-għena tal-qalb tajilna s-salm. Dak li aħna dal-għodu rripetejna għal 5 darbiet. Isma binti, ħares u għati widen. Isma l-kelma ta' Alla. U għati widen għal din il-kelma ta' Alla. Għax inti bek biss tkun ħieni. Infatti dan is-Salm 44 huwa salm li spiss jiġi anke applikat b'mod dirett għal Verġni Marija. Għaliex anke meta Marija tmur għand Eliżabetta, x'tgħidilha Eliżabetta? Ma tfaħħariex u tgħidilha kemm inti mara x-xurtjata. Għandek għax tkun ferħana għax issa inti l-om ta' Alla. Imma Eliżabetta ddur fuq Marija u tgħidilha kien hija dik li jemnet dak kollu li qalilha l-mulej. Anke hawnhekk il-kelmiet tas-salm ejjew il-rodu napplikawhom għalina biex lilna jiftħulna qalbna għallena vera. Isma binti ħares u għati widen. Jitaxxa is-sultan bil-ġmielek u int għaxu sidek għatieħ qima. Iveżjes. Il-mulej kull meta jħares fuqna u lejna anke jekk jara l-fraġilità tagħna imma jgħidli inti jibni
fik insib il-għaxqa tiegħi. Inti binti. U kull ma nagħmel jien nagħmlu biex inti tkun dejjem aħjar, tkun sabiħ, sabiħa, tkun ħieni. Imma ma ninsewx eżjes li din il-għena ma tiġix minn dak li nakkwista jien, imma minn kemm jien nagħti widen u nagħti spazju lill-Alla f'ħajti. Ek qegħdin lejliet il-festa għażiża ta' din il-mara is-sabiħa, il-mara il-ħienja, il-mara l-maħbuba minn Alla. Jew nitolbuha. Partikolarment intom li hawnhekk tiġu kull nhar terba is-sena kollha. L-ewwel ħaġa li jtolbuha propju din eżjes li jgħid tkun għalina mera ta' kif għandna nkunu. Li jgħid kompli turina u tkun għalina għalliema spiritwali tal-ħajja. Tkompli titlob għalina biex bil-qawwa tal-Ispirtu aħna wkoll inwettqu u nħarsu u nagħtu widen għall-kelma ta' Alla. Għax hemm biss il-bniedem isib il-għena vera, l-għena li ħadd ma jista' jieħu dielu. Alla il-Missier tagħna jaf x'inhuma l-bżonnijiet tagħna. Ejjew għalhekk fiduċja nitolbuh u ngħidulu birek lil poplu tiegħek mulej, birek il-poplu tiegħek u Alla. U Alla li tbirek lil poplu tiegħek minħabba jissewwa. Atina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex hekk il-Knisja tkompli twassal il-kelma tiegħek li hija għajn ta' ferħ għal kull bniedem. Nitolbuk mulej biex tbirek lil min qiegħed jaħdem, partikolarment lil missjonarji tagħna li kontinwament huma mxerdin fid-dinja u jaħdmu biex itaffu il-ġuħ, il-faqar u fuq kollox idawlu il-bniedem bil-kelma tal-Evanġelju. Nitolbuk mulej biex tbirek il-ħidma tat-tobba, in-nurses u tant persuni li jduru bil-morda bl-anzjani tagħna. Ejnhom biex huma jixxuttaw id-dmuħ u jtaffu id-batijiet ta' ħotna l-morda. Nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni tbirek lilna l-koll u l-familji tagħna. Biex aħna bħal Marija narfu nagħtu widen għal kelma tiegħek li hija għajn ta' ferħ veru. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla bl-interċessjoni ta' Omna Marija inresqu quddiemek dawn it-talbiet tagħna imqanqlejn mill-Ispirtu li jgħajjed f'qalbna missier. Nitolbuk ismana permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, iben il-Verġni mbirka, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti li bil-qawwa tiegħek biddilhom fis-sagrament tas-salvazzjoni, bis-sagrifiċċju tal-annimali tal-patt il-qadim li kien biż-ġbija ta' sagrifiċċju tal-patt il-ġdid. M'għadhomx iżjed, spiċċaw għal kollox. Illum fis-sagrament tas-salvazzjoni nofru bil-ħaruf tas-sew Ġesu Kristu ibnek, imwieled b'mod tal-aġeb mill-Verġni bla mittifsa, u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int qiegħed lill-Verġni Mqazza Marija fil-quċċata ta' Iżrael fil-bidu tal-Knisja biex il-ġnus kollha jarfu s-salvazzjoni ġejja minn Iżrael u li l-familja l-ġdida tiegħek hi minn nisel magħżul. Bħala bniedma hija bint ta' dam u bl-innoċenza tagħha pattiet għad-dnub ta' Eva. Għal-fidi tagħha hija minn nisel Abram għaliex emnet u nislet fiħdana. Hija l-fera mit-zok ta' Ġesse li minna ħareġ il-fjur Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mrajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamil li magħhom jinfaħru u jinsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Aħna naslu biex nagħtu ġieħu glorja lill-Alla kull meta aħna ngħixu tassew dak li sejrin ngħidu issa bil-fom. U għalhekk ejjew ngħidu din it-talba tas-salvazzjoni. Il-bniedem isib is-salvazzjoni meta jgħix il-kelma ta' Alla. Ħadd tiġi fostna għalhekk is-saltna tiegħu u ngħidu missierna li inti tismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritien kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna żnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li rċivejna s-sagrament li jatina il-ħajja, fit-ċokontan nitolbuk mulej, biex aħna li nistqarru fi Kristu imwilet minn Marija Verġni, seħħew il-wedit kollha li saru lil misserijietna meta jerġa' jiġi bil-ferħ niksbu dak li issa qegħdin nistennew u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Xie nfakkarkom kif qedtilkom diġà li għada hija l-festa għażiża ta' twelid ta' Omna Marija, il-festa tal-Vitorja. U għalhekk il-quddies f'dan is-santwarju se jkun hekk, il-quddies ta' għada. Filgħodu il-quddies sejjer ikun fit-8:09, fl-10 u fil-11:15. 8:09, 10 u 11:15. Imbagħad fil-għaxija il-quddiesa tkun fis-6:09. Għada wkoll fl-istess ħin fil-5 ta' filgħaxija fid-dar ta' French tal-Art sejra issir it-talba tar-Rużarju. Jew eżies inħarsu propju din il-festa għażiża għalina, quddiesa tqarbina u nagħtu dak ir-rigal lill-Omna Marija it-talba tar-Rużarju. Jew issa ngħidu 3 Avamarijiet u hekk impoġġu il-Malta u għawdex tagħna taħt il-ħarsa ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-inbij, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.